L-istaġun tal-bluwa jinsab ftit ġimgħat il-bogħod. Għal dan iż-żmien festiv, bosta jfittxu li jgawduh mal-familja tagħhom fil-Belt Valletta. Madankollu, l-isfilati qed joħorġu l-barra sewwa mill-Belt Valletta. Fil-fatt, għal din is-sena, 42 kunsill lokali se jtellaw attivitajiet varji għal żmien il-Karnival wara li kisbu fondi mid-diviżjoni tal-Gvern Lokali. Propri fuq hekk tkellimna mas-Sindku ta' Ħaltarxin, Joseph Abela Gallia, li qed iħejja attività mill-isbaħ f'din il-lokalità. Ħaltarxin kif jaf kurat wara mamat mal-Karnival bil-parteċipazzjoni ta' kumpaniji nipparteċipaw fil-Belt Valletta, però dis-sena niftu l-Karnival il-ġimgħa filgħodu bit-tfal tal-iskejjel ta' Ħaltarxin. Sfilata tal-Karnival bil-karit mat-toroq ta' Ħaltarxin, mużika, kantu briju biex inqajmu l-entużjażmu fir-raħal bit-toress ta' Ħaltarxin. Tal-istess opinjoni kien is-Sindku tal-Gżira Neville Ketkuti li spjega li din hija l-ewwel darba li benefikaw minn dan il-fond. Nispera li jkun utli għan-nies u jkollna ħafna nies li jirrikorru għal din l-okkażjoni. Grazzi mill-qalb u affarijiet bħal dawn huma tajbin ħafna biex il-lokalità tagħna nkunu iktar biex residenti. Il-fondi jingħataw mill-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici u Segretarju Parlamentari Elsin Zarafaċivelli li saħqu dwar l-importanza li l-Karnival jinfirex madwar il-pajjiż kollu.